Il-qorti kriminali preseduta mill-imħallef Edwina Grima semet talba tal-aħwa Giorgio Alfred De Giorgio akkużati bil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia sabiex l-istqarrijiet ta' Vince Muscat il-Koħħu jiġu ppreżentati fil-proċeduri kontrihom. L-imħallef għadha trid tiddeċiedi jekk id-dikjarazzjonijiet mogħtija minn Vince Muscat lill-Pulizija humiex se jiddaħħlu fil-każ kontra l-aħwa De Giorgio. It-talba saret f'rikors ippreżentat mill-avukat tal-aħwa William Kuxkiri u dan wara li Muscat ta' 58 sena ġie kundannat 15 sena ħabs meta ammetta l-qatel lil Daphne Caruana Galizia. Muscat ma natax il-pena massima ta' omor il-ħabs minħabba li għen il-pulizija fl-investigazzjonijiet fil-waqt li nata l-proklama fuq il-qtil tal-avukat Carmel Kirkop wara li kixef min kien wara l-qtil tiegħu. L-akkużati qed jitolbu kopja ta' stqarrijiet li jagħmel Muscat mal-pulizija u kopja ġuramentata tad-depożizzjoni tiegħu fl-inkjesta. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mid-Deputat Avukat Ġenerali Filip Gallia Farrugia, is-Supretendent Keith Arno u l-Ispettur Kurt Zara.